Waqt konferenza li matula tħabbru elenku ta' miżuri marbuta ma' traffiku u l-mobilità, il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Chris Bonnet żvela kif il-miżuri kollha fl-imkien imħabbra se jswew bejn 10 u 15 miljun euro għal din is-sena. Qal li wieħed irid jara wkoll kemm fil-fatt se jkun hemm nies li japplikaw għal dawn l-iskemi u għamilha ċara li l-Gvern lest jirtira jew jibdel miżura jekk jara li ma kienx hemm interess għaliha. Dr. Bonnet qal li l-ebda miżura waħedha ma jista' tkun qed issolvi l-problema ta' traffiku iżda flimkien jistgħu jagħmlu d-differenza. Għamel aċċenn partikolari fuq il-konsultazzjoni li saret u li għalqet f'Diċembru li għadda li matula saru 667 sottomissjoni u nataw kważi 900 proposta. Fost dawn saru 160 proposta għal użu iktar limitat tal-karozzi, 81 dwar parkeġġ u kważi 170 proposta marbuta mat-trasport pubbliku. U għalli mill-proposti li waslu għand il-Gvern il-priorità kienet il-bżonn ta' trasport pubbliku aktar effiċjenti u ta' kwalità. Ftaħna wednejna u tkellimna ma' ħafna nies u rajna illi partikolarment fis-South ta' Malta kien qed ikonna issues illi ridna nżidu il-frekwenza u ċertu rotot. Rajna n-nies x'qed jgħidu lilna, rajna nies aħna nirċievu ma nafx kemm il-kumment kuljum fuq it-trasport pubbliku. Jiġifieri daw analizzajnihom kollha, rajna minn fejn ġejjin, rajna wkoll il-Malta Public Transport x'qegħdin jirċievu. Dr. Bonnet qal li l-proċess ta' konsultazzjoni huwa ta' kulħadd u huwa kontinwu. Sforz ta' pajjiż sħiħ illi għandu bżonn il-kulħadd u n-nies huma minn huma minn fejn ġejjin u x'allinjament politiku għandu kien kruċjali u sa nkunu se nibqgħu nagħmlu għadi. Jiġifieri apparti daw il-miżuri, anke meta jitlu fis-seħħ kif ħanaraw kif ħajaħdmu daw il-miżuri il-feedback li sa nieħdu minn għandhom dak ħajkun kruċjali biex niddeterminaw jekk għandniex indaħlu miżuri ġodda apparti daw u jekk għandniex ukoll inbidlu ċertu miżuri. Dwar bidliet fil-ħinijiet tal-ġbir tal-iskart, il-Ministru Bonnet qal li l-Gvern huwa determinat li wettaq din il-bidla għalkemm ammetta li mhux taqstant faċli għalhekk ħabbar li twaqqaf grupp ta' nies b'kollaborazzjoni mal-Ministeru rispettiv sabiex issir reviżjoni tal-kuntratti b'konsultazzjoni mal-kuntratturi mqabbda biex jiġbru l-iskart. Dwar is-soluzzjoni tat-tul huwa qal li personalment jemmen li l-metro hija l-aqwa għażla iżda b'dawk li sejjaħ komplikazzjonijiet finanzjarji li toħloq il-Gvern qed iħares lejn alternattivi oħrajn u qal li sal-lum ma minnu xejn li l-Unjoni Ewropea tagħti fondi għal sistema tat trasport tal-massa.